Fi stqarrijiet separati il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi u ċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru ċaħdu dettalji b'rapporti brabta mal-Panama Papers. Rapporti li jgerfxu, jagħtu impressjoni qarrieqa u saħansitra jħawdu l-fatti. It-tnejn li huma iddikjaraw kif dawn ir-rapporti jħawdu żewġ strutturi ta' żewġ individwi separati. Fl-istqarrija tiegħu Konrad Mizzi qal li hu dejjem qal il-verità, kienu konsistenti u tal-fatti kollha dwar it-trust tal-familja tiegħu. Żied li kif dejjem qal it-trust kien maħsub għall-assi tal-familja tiegħu fosthom dar f'Londra. Mizzi fakkar kif familtu hija waħda b'interessi f'Malta, Londra u ċ-Ċina u l-kuntratt ta' martu saj daqt jispiċċa biex ukoll se tkun qed tfittex li tidħol lura fis-settur privat. Fl-istess ħin Mizzi qal ukoll li l-aħħar dettalji ppubblikati jikkonfermaw kif ma kien hemm ebda dubju li investimenti marbuta max-xogħol tiegħu bħala Ministru ma kinux se jkunu meqjusa mit-trust u l-kumpanija. Min-naħa tiegħu iċ-Chief of Staff tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru ippubblika stqarrija li fiha enfasizza li fatti li ħarġu fl-aħħar sigħat jikkonfermaw kif ma kien hemm ebda tixħim jew korruzzjoni kif kien allegat fl-aħħar xhur. Ma hemm ebda Azerbajġan jew kwalunkwe kuntratt ieħor relatat mal-Gvern ta' Malta. Huwa ikkonfermat ukoll li l-miljuni li semma Simon Busuttil ma jeżistux. Tantu hekk li din kienet ir-raġuni prinċipali għaliex il-banek barranin qatt ma fetħu kontijiet bankarji, qalet l-istqarrija ta' Xkembri. Dikjarazzjoni simili għamilha wkoll Konrad Mizzi li fakkar kif hu kien iddikjara it-trust fl-abbozz tad-dikjarazzjoni tal-assi talab audit fuq innifsu u l-kumpanija fil-Panama se tingħalaq la darba l-audit ikun mitmum. Fl-istqarrija tiegħu Keith Schembri spjega kif ilu fin-negozju snin u filwaqt li rtira mit-tmexxija tal-kumpaniji baqa' azzjonist. Fl-istess ħin qal Schembri bħala missier u kap ta' familja għandu dritt jikkonsolida l-interess tiegħu u ta' familtu. Schembri żied li għal dan il-għan fl-14 ta' Marzu 2015 ingaġġa lil Nexia BT, awdituri ta' Casco Group għal 20 sena biex jistabbilixxu trust. Hawn ingħata l-parir li l-interessi kummerċjali tiegħu, passati, preżenti u futuri li kien se jitfa' fit-trust kellhom jintefgħu f'kumpanija li tkun parti mit-trust. Dan wassal biex f'Lulju 2015 akkwista Shelf Company bl-isem Tilgate stabbilita fil-Panama, kumpanija li kienet diġà għand Nexia BT. Fit-22 ta' Lulju sar it-trust u l-kumpanija tpoġġiet hemm. Schembri spjega kif peress li kull kumpanija jkollha kont bankarju, Mossack Fonseca tqabdet biex tesplora l-possibbiltajiet. Minkejja li sar kuntatt ma' diversi banek dawn ridu depożiti ta' miljuni ta' euro iktar u għalhekk sal-lum għadhom mingħajr kont bankarju. Ma fetaħx kont bankarju lanqas fil-każ tal-Ministru Konrad Mizzi xi ħaġa li tikkonferma kif m'hemm l-ebda fondi kif Mizzi dejjem iddikjara. Bir-raġuni li ma nfetħux il-kontijiet kienet l-istess bħal fil-każ ta' Schembri li ma kienx hemm flus biżżejjed. Schembri fisser kif it-trust mal-ewwel kien dikjarat mal-awtoritajiet ta' New Zealand u eventwalment ma' dawk Maltin. Schembri rrefera wkoll lejn artikli fl-Australian Financial Review fejn intqal li l-korrispondent Neil Chenoweth qed iħawwad u jostura l-fatti. Fost oħrajn korrispondenza ta' klijenti ta' Nexia BT qed tkun attribwita lil Keith Schembri. Daqs li kieku l-uniku klijent ta' Nexia BT huwa Keith Schembri jew uffiċjali oħra tal-Gvern, tgħid l-istqarrija ta' Schembri li ċaħat ukoll b'mod kategoriku li qatt kellu xi ħsieb jidħol fin-negozju mal-Ministru Konrad Mizzi, xi ħaġa li kkonferma wkoll il-Ministru. Din hija biss konfużjoni tal-ġurnalist. Schembri qal li dan il-ġurnalist huwa influenzat minn nies li jridu jagħmlu ħsara lil Malta. Fisser kif Ibn Defni Caruana Galizia jaħdem mal konsorzju internazzjonali li kixef Panama Papers u filwaqt li l-konsorzju ma ħassx li għandu jsemmi lil Schembri dan il-ġurnalist irrid jagħmel ġuri mill-midja. Keith Schembri temm jgħid li hu diġà qabbad avukati Awstraljani biex jieħdu l-passi meħtieġa.